Skont informazzjoni mogħtija fil-Parlament, l-eks Kummissarju tal-Pulizija L-eks Kummissarju tħalla jieħu miegħu il-hard drive li kellu fil-kompjuter tal-uffiċċju tiegħu fid-depo. Dan kollu kien konfermat mill-Ministru Kamilleri f'waħda mill-mistoqsijiet parlamentari li saret mid-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi fejn fost l-oħrajn staqsa għaliex l-eks Kummissarju L-eks Kummissarju tħalla jieħu l-hard drive tal-kompjuter mill-uffiċċju tiegħu. Kamilleri qal il-kummissarji kollha tal-Pulizija fil-passat ingħataw il-permess li jieħdu l-hard drive tal-kompjuter tagħhom wara li rriżenjaw jew wara li telqu mill-korp. Bħalissa Kummissarju jinsab taħt investigazzjoni kriminali dan wara r-rivelazzjonijiet li ħarġu fil-qorti u l-allegat involviment tiegħu fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, inkluż il-mod kif ikkorrompa ċertu investigazzjonijiet. Kamilleri fil-Parlament qal din il-proċedura jeħtieġ li tinbidel u tenna l-Pulizija xorta jkollhom backups tal-hard drives li jkunu ttieħdu. Kien propju xahar ilu waqt seduta tal-kompilazzjoni fil-konfront tal-imprenditur Jorgen Fenek li l-Maġistrat sedenti Rachel Montebello ordnat biex l-eks Kummissarju tal-Pulizija jitpoġġa formalment taħt investigazzjoni kriminali. F'Jannar L-eks Kummissarju kien irriżenja minn Kummissarju tal-Pulizija iżda sab jistennieh ġob ieħor bħala konsulent tal-Ministeru tal-Intern fuq is-sigurtà u l-loġistika f'avvenimenti tal-massa. Iżda fil-bidu ta' Ġunju kien sospiż minn din il-kariga hekk kif mill-qorti ħarġu dettalji li f'Ottubru tas-sena li għaddiet Kummissarju kien allegatament iltaqa' ma' Edgar Brinkat, magħruf bħala il-Ġojja, u kien staqsih jekk jafx dwar ir-recordings li għamel Melvin Tewma tat-taħdidiet li kellu ma' Jorgen Fenek. U Brinkat fil-pront informa lil Melvin Tewma u kien wissieħ li l-Pulizija jafu bir-recordings tiegħu. Dan kien konfermat minn Melvin Tewma innifsu fix-xhieda tiegħu ix-xahar li għadda. Li ma xhieda waslet biex L-eks Kummissarju ikun imkeċċi minn konsulent u mqiegħed formalment taħt investigazzjoni kriminali f'temp ta' ġimgħa. Iżda minkejja dan kollu, issa ħareġ mill-Parlament li L-eks Kummissarju tħalla jieħu l-hard drive tal-kompjuter li kien juża fid-depo meta kien Kummissarju tal-Pulizija.